Jum ta' festa bi PJAZEZ KWIETI jinstema' biss il-kant u t-talb tan-nies minn ġol-Knejjes festa kmandata, xi ħaġa li ħadd qatt mara u kien jistenna. Is-Sibt Jum Santa Marija u ninsab propju fil-Pjazza tal-Imqabba, waħda mis-seba' lokalitajiet f'Malta u f'għawdex li jiċċelebraw L-Assunta. Kieku bħal dal-ħin bosta ġabdew jinġabru ġodina il-pjazza u fl-ixkun birra fidejhom jistennew il-banda l-marċ tradizzjonali u brijus tal-ħdax ta' filgħodu. Iżda llum bħalma jaf kulħadd u mħabba raġunijiet ovvji ta' saħħa ir-raħal huwa mneżża mill-armar tas-soltu, il-banda hija siekta u kull ma tisma' biss il-qampina l-kbira tal-Knisja iddoq il-ferħ ta' festa. Ferħ li din is-sena inbidel f'DIEQA. Sentiment ta' DIEQA fost id-dilettanti u laqdiet tal-festa li din is-sena kellhom iżommu lura u ma jagħmlux iċ-ċelebrazzjonijiet tas-soltu. Fil-mosta skit taqtew b'sikkina għajra xi żewġ anzjani li nġabru jgħidu kelma fuq il-bank quddiem ir-rotunda jew fuq l-għadba ta' quddiem il-każin tal-banda. Sfortunatament kellna nħassru kollox minħabba s-sitwazzjoni li ġara. Mhix faċli li tinżel hawnhekk ġol-pjazza u tara bla nies u anka l-każin u n-nies li kienu jżuru l-każin. Mhix faċli, infatti naqqasna ħafna mill-armar, is-soltu kont tiġi hawnhekk tara ħafna armar aktar. Dis-sena mingħajr il-banda ovvjament hemm xi ħaġa kbira nieqsa mhux ġast l-armar u hekk, speċjalment tkun bandist iktar u iktar tħossha, imma m'hemmx tagħmel ċirkostanzi ridu hekk, provajna xi ngħid fil-kumitat ukoll konsidrajna diversi options imma mbagħad il-prudenza talbet illi kellna nikkanċellaw kollox. Id-dilettanti tan-nar ukoll kellhom iżommu lura u ma jaħarqux il-ħarqa kulurita tas-soltu b'xi mqabbin jiddeskrivu l-atmosfera ta' din is-sena bħala waħda li se ssaħħaħhom biex is-sena d-dieħla jkollhom waħda akbar. Bej tieħu pjaċir u bej mdejjaq għax is-soltu ikun il-banda tiġa bdiet bħalissa. U n-nies jaqbżu do mbagħad ta' għandik sassatejn marx barra, mbagħad għal-flaxija, mbagħad għal-ġolala, x'aħna tiena mitin ġolala farissa. Moħħna fin-nor li ktar aħna. Tittu għalli l-inqala, imma għandna xorta qbajna li festa xorta baqgħet festa kbira Santa Marija, festa tat-tutolar. Apparti l-Imqabba u l-Mossa, il-parroċċi tal-Katedra l-Għawdex, il-Gudja, ħattart, il-Qrendi u ħalaxa ukoll iċċelebraw il-festa tat-tluħ tal-Madonna fis-sema, pontifika l-filgħodu u ħarqa żgħira ta' nar matul il-ġurnata. Diversi Maltin qasmu l-fliegu hekk kif iddeċidew li qattew din il-festa pubblika għaskit li taf toffri gżira ta' tliet għoljiet, oħrajn libsu l-malju u niżlu jifriskaw fil-bajjiet pittoreski li jdawru lil pajjiżna.